Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Nilqawkom magħna għal podcast ieħor. Llum magħna għandna il-Chris Kakija. Chris ili nafu naħseb konna għadna tfal, konna l-iskola flimkien. Kien fi klassi maħija wkoll, mbagħad kont fl-iskola miegħi. Nistgħu ngħidu konna s-seminarju wkoll. Konna tas-sorijiet fil-primarja wkoll. Llum il-ġurnata ħanajtek iktar niltaqgħu meta niġi nikol ir-restorant ukoll. Xejn socializing. Eżatt. Chris, kif int l-ewwel ħaġa? Alright, grazzi. Kollha sew? Thank you tal-istedina. Anzi, ili biex nistiednek ngħidlek il-verità. Minn dik nhar li rajtek fuq Popolina il-Chris irid ngħidlu wara. X'tgħidilna fuq Chris? Xejn, nidem trabbejt bħal nies oħra aw Malta familja komuni biex ngħidu hekk bin il-ħaddiem. Trabbejt Kattoliku. Skola tas-sorijiet kif semmejna s-seminarju wara. Il-ħajja oritni toroq differenti. Ġifieri bad fin-negozju, komplejt infittex fuq il-ħajja u mbagħad il-metodoloġija luċiferjana. Mhijiex reliġjon, huwa stil ta' ħajja. Ħafna nies forsi ħarsu lejna mod negattiv, oħrajn b'interess. Hija stil ħajja, mija xejn iktar. Jiena għalija tirrelazzjani iktar. Il-fatt li rrid nitgħallem iktar u nemmen illi dejjem ħanmorru għal ħajja aħjar. Dak huwa Chris. Nitkellem dejjem ngħid għada jkun aħjar millum. Ekku. Jiena smajtek tgħid l-aħħar darba irreferejt għal inti Kristjan Luċiferjan. Ekku. Meta ngħidu għax ovvjament in-nies bħalissa nimmaġina li qed iħokku rashom ma jgħidu deċiedi. Meta tgħid Kristjan u Luċiferjan. In-nies jgħidu li hija kontradizzjoni. Kif tifhimha, kif iżommu dal-bilanċ inti f'ħajtek? Mela, ara, Luċifru u Kristu ma two sides of the same coin. Huma archetypes ta' stil ta' ħajja, kif bniedem iħares lejn il-ħajja, kif bniedem jixtieq jgħix. Kristu qatt ma qal li huwa Alla, ma huwa ibn Alla. Li ma Alla, għax hemm Alla differenti. Luċifru huwa ibn Alla wkoll. Anzi kien il-preferut. L-isem tiegħu oriġinali mhuwiex Luċifru. Luċifru huwa romanz, huwa Ħelel. Għax kien wieħed mill-anġli. Kull anġli jispiċċa L. Ħelel tfisser the light bringer, dak li jġib id-dawl. Kristu x'għamel? Kristu ġab id-dawl fid-dinja wkoll. Qalu stess li huwa l-istella ta' filgħodu, qal li huwa d-dawl tad-dinja. Jiġifieri nsibuha partijiet differenti fil-Bibja, fil-Kotba ta' San Ġwan, fil-Revelations. Jekk tinnota anki taqra l-Bibja, jekk taqra l-Bibja biss, li jiena ninħobb naqra l-Bibja wara kollox. Aħna kellna naqrawha. Kellna naqrawha bil-fors. Imma nisallum kultant ngħid ħaniftaħ biċċa mill-Bibja ħana rextajt. Jekk tara l-Antik Testament u Alla tal-Antik Testament huwa totalment differenti, pjuttost l-oppost ta' dak
illi ġi għajdenna Kristu. Eżatt, tarġa l-Antik Testament ma jitkellimx fuq Alla wieħed imma jitkellem fuq diversi Alla, imma jitkellem fuq Jahwe, li huwa l-Alla prinċipali tad-dinja. Huwa l-Alla tajjeb. Jena fajnejja mhuwiex. Iktar insegwi dak li għal Kristu, Alla Jahwe għatel 25 miljun ruħ fil-Bibja, b'dawk li nafu bihom fil-Bibja. Ekku. Kristu bil-kontra, Kristu jgħidlek aħfer, dawwar wiċċek, tpattix, jiġifieri dawn huma l-affarijiet illi fil-ħajja li jtun il-paċi. Tpattix, ħalli l-affarijiet iż-żmien jgħaddi u taħfer. Dik id-differenza bej Kristjan illi forsi jibqa' jemmen illi isma' le għajna lajn u sinna sinna. Kattoliku. Għal Kattoliku, ġoja Kristjan Luċiferjan, illi qed jimxi fuq il-passi ta' Kristu u jaraħ bħala dak illi ġab id-dawl. Luċifru wara kollox huwa d-dawl. Hemm alla differenti kif semmejna, għandek u kollha jirrappreżentaw affarijiet differenti. Issa, l-Alla propja menu. Kulħadd jasal konklużjoni tiegħu, biżgur mhuwiex dak Alla li jpatti, Alla li joqtol, Alla li fl-aħħar mill-aħħar ħajbatek l-infern. Aħna dejjem tallimna li Alla huwa mħabba wara kollox. Huwa mħabba terna. Ekku. Le, ma nemminx anzi li fl-aħħar mill-aħħar ħajbatna l-infern. Jekk u Alla vera jħobna. Ma nemminx ukoll li aħna uniċi. Għaw univers fih. Kif aħna allura speċjali waħda mill-iżgħar pjaneti possibilment ha. Eżatt, ekku. Naħseb illi fuq din illi meta nitkellmu fuq ħajjiet oħra, naħseb illum il-ġurnata anki l-Knisja qed taċċetta li qed tinfetaħ għall-idea illi f'univers kbir vast bħal dan hemm ħajjiet oħra. Fil-fatt l-astronomu tal-Vatikan Funes kien qala di qal m'għandix dubju qal li jeżistu ħajjiet oħra intelligenti fl-univers qal dawn huma li Alla wkoll. Li rajt arroganti min-naħa tiegħu mbagħad li qal u jekk pereżempju niltaqgħu magħhom aħna lesti li nagħmduhom. Tipo, I mean, all right, jekk inti daw qed jiġu għandna, sewa ħan niltaqgħu magħhom għax ħajjiġu għandna, ma dawn huma eluf ta' snin iktar avvanzati minna. Kif inti ħatmur u ħatammidhom, fimt? Jista' jkun hemm minnhom illi mhumiex avvanzati iktar minna. Ukoll, imma mbagħad ma jkunux jistgħu jiġu hawnhekk. Għax imbagħad jien qed nitkellem jekk jiġu hawnhekk. Jekk jiġu hawnhekk. Fimt? Issa fuq il-figura ta' Luċifru. Sewa din nitkellmu fuq il-figura nnifisha Lucifer. Sewa. Inti kif taraħ bħala entità illi teżisti? Taraħ bħala simbolu ta' rebellioni, ideoloġija illi forsi għax anke qed tinsaqsik ukoll anke fuq id-dawl għax qed nitkellmu fuq id-dawl. Għalik is-simbolu tad-dawl, meta ngħidu d-dawl li tal-dawl lill-bniedem, id-dawl mhux id-dawl li qegħdin naraw. Id-dawl huwa dak li pratikament ħajġalek tara, ħajġalek titgħallem iktar, ħajġalek tara fil-ħajja. L-erf. Dak huwa d-dawl. Issa, id-dawl ta' d-dinja le mhuwiex. Aħna qegħdin ngħixu għal paċi, kulħadd irid imur il-ġenna. Issa, il-ġenna x'inhi? Il-ġenna jista' jkun qegħdin ngħixu fiha, jew jista' jkun li hemm ħajja aħjar minn di, li fl-aħħar mill-aħħar wara mowtna ruħna ħassib. Inti tinsiex li il-ħajja hemm livelli differenti. Jista' jkun immorru post aħjar jew jista' jkun ma mmorrux daqshekk post aħjar. Jista' jkun li nerġgħu nirrinkarnaw. Eżatt li dejjem niġu hawnhekk biex nitgħallmu sakemm inti tilħaq dik li aħna nsejħu la nirvana. Eżattament. Ħanaħqu għan-nirvana xi darba. Ma nafux, ma naf il-ħadd li laħaqgħu ġie jgħidilna. Imma għalija naħdmu. Għalija naħdmu kollha kif aħna. Lan finali.
Jiġifieri. U nemmen li nerġa' ngħidlek bit-tpattija da ma tasax għaliha. Inti dejjem il-paċi u d-dawl. Qed insemmu d-dawl, imma d-dawl mhux tat-tubu. D-dawl huwa l-erfien li iġġal il-moħħok jew taraf moħħok illi hemm xi ħaġa aħjar u ikbar minn kif jaġixxi l-bniedem jew kif jaġixxi l-bniedem s'issa f'din id-dinja. Jiena il-kelma dawl ninterpretaħħa bħala illi jenamlu mod Alla ħalaq il-bniedem. Jekk Alla ħalaq il-bniedem, ma nitkellmu fuq Adam u Eva, l-leġenda, l-istorja ta' Adam u Eva sewwa. U għallhom tiklux minn dik is-siġra, għallhom għax inkella ħatmutu. Jiena ninterpretaħħa b'mod, jien ninterpretaħħa fiċ-ċokon tiegħi u ngħid, jekk jiena t-tifla tiegħi ħantija karozza. U ħanamilla buttuna ħamra daqshekk f'nofs id-dashboard. U ħanikdbilha danger fuqha. Ngħidra dik il-buttuna ta' fażix. Jiena kif nifhimha jien, jekk jiena t-tifla tiegħi nħobba, ma nagħmililix buttuna danger in the first place. Neħħilha periklu. Neħħla l-periklu. Il-figura ta' Luċifru għax għalhekk saqsejtek inti kif tara l-Luċifru jekk taraħx bħala entità illi teżisti, jiġifieri għax inti semmejt archetype. Issa archetype it's not mhuwiex xi ħaġa li teżisti, it's an ideology. Sewwa li inti tiffollowja l-ideoloġija ta' Kristu li tiffollowja l-ideoloġija ta' Luċifru. Jien ninterpretaħħa li Luċifru tom l-erf, tom id-dawl, in-nar. In-nar, is-simboloġija tan-nar hija l-erf. U tinsiex li Alla meta għallhom tiklux minn din is-siġra din hija s-siġra tal-erf. Ma rridhomx jiftħu għajnejhom, ma rridhomx isiru wieħed minnhom. Eżatt. Luċifru min-naħa tiegħu għallhom isma' intom x'ħatmutu, infatti ma mitux. Huma kienu beżana għax għallhom li jekk tiklu minn dik is-siġra ma mitux. X'kien hemm il-kideb minn Alla, temmena li Alla kien jikdeb, daħal il-bniedem u beda mill-ewwel ħaġa beda jgħidu kelma boħra. Ma u diki. Inti il-Luċifru taraħ. Meta jekk kieku kelli ninterpreta l-istorja ta' Adam u Eva, nerġa' naqbes fuq Adam u Eva. Alla ħalaq l-Adam u l-Eva. U ħalaq tnejn min-nies. Ma tomx l-erf. Sewwa xhur jgħidhom joqogħdu jiġu. Ħbielhom l-erf. Allura inti l-Luċifru taraħ li huwa kieku mingħajru aħna maħniex qegħdin hawn. Għax hekk nifhimha. Kieku mingħajr Luċifru aħna l-bniedem. Mhux qiegħed hawn. Mhux qiegħed fid-dinja. Kieku għadha kieku għadna fil-ġinien tal-Eden, eżatt. Mhux għadhom. Għadhom. Aħna fil-verità eżatt tkattarna x'imbagħad niżlu fid-dinja, mbagħad indunaw li huma marwenin, so fort kif kompli l-istorja, jiġifieri. Jista' jkun li kif qed tgħid inti bis-saħħa ta' Luċifru li hawn min jemmen li huwa l-Alla tad-dinja wara kollox. Ekku. Fatt dina anke fil-Bibja miktuba li Luċifru huwa Alla huwa ħanajtek il-mexxej tad-dinja tad-dimensjoni tagħna tad-third dimension, the physical. Sewwa. Ekku. Dak x'jemnu partina x'imbagħad għandek ovvjament l-Iżraeliti jemnu fellu Jahwe. Li huma entitajiet differenti, diġà tkellimna fuqhom. Imment il-Luċifru, ħanerġa' nsaqsijilek, huwa entità għalik jiġifieri qed tirreferi meta nagħtu isem Luċifru. Huwa entità? Iva, Għalik huwa entità. Luċifru huwa entità. All right. Bħalma huwa entità Satana u hemm entitajiet oħra. Ġifieri iva, Luċifru huwa entità huwa one of the four pillars wara kollox. Princess of Hell. Princess of Hell. Ġinti qed tgħid illi x'imkien jien ma nemminx illi aħna ħammorru l-infern. Għalkemm ħammorru l-ġenna? Iva. U għaliex ħammorru l-ġenna u ma mmorrux l-infern? Ġifieri allura. Il-ġenna x'inhi? Il-ġenna huwa post aħjar. Ġast tinsaqsik għax qed tgħid.
Għalli aħna ħammuru l-ġenna. Int ma jistax Allora, ikun kif maħniex ħammuru l-infern? Għaliex? Allora taħseb li jaffer li għena mlu mot jena, ħammur il-ġenna, għax jena ma noboċ, jena ma noqtolx, jena ma namiex ħazen, inti serial killer, u inti ħatmur il-ġenna bħala, ħammur nżebek emmek. jista' jkun li Ħammur niftaħ petition, najlu isma, najlu ma zawa, najlu ma jena għatlura minn ħafna affarijiet materjali biex il-da sebtu għawnek. Jista' jkun li jerġa' jkollok ċans ieħor bħalma tkellimna reincarnation, jista' jkun li terġa' titwielet jew tgħix f'dimensjoni inqas mid-dimensjoni tagħna bħalissa. Mal-inti jettajt allura, orrajt, issa nifmek. Mal-inti jettajt hemmhekk tilħaq in-nirvana inti li tarġa' finalment tarġa' tiġi lura repeater. Eżattament. Tarranġa l-iżbalji tiegħek Jekk mhux inti tibqa' tmur ignorant. fi klassi inqas. U mhux hekk. Ma nafux jien m'għandix esperjenza ta' ħajjiet oħra, jew laqas ma niftakarx. Spekulazzjoni, u għax aħna ma nafux xem wara l-ħajja, ovvjament. Dana aħna biex ngħidu xem wara l-ħajja forsi mutu daqshekk. Ma nemminix ta' ġifieri, ma nemminix. Hija diffiċli. It's not wishful thinking, laqqas ġifieri. Għax nemmen illi hemm oltre mill-ħajja tagħna naħseb illi mhux qed ngħidlek li mmorru x'imkien għax jiena dik li mmorru x'imkien naħseb illi forsi m'iniex daqshekk konvint minnha. Ma kif qed ngħid l-universi huwa kbir ukoll. Jiġifieri bħalma tkellimna titla beings oħra li eżattament jgħixu forsi aħjar ħajja aħjar minn tagħna. Għadna ma nafux x'jistgħix minna. Imma we work for a better life. Issa spiritualment dejjem qegħdin nitkellmu għax fil-ħajja karnali hija xi ħaġa differenti. Kif tifhimha Chris il-waqa ta' Luċifru, kien l-istorja dik li aħna smajna li kien hemm il-rebellioni bejn Luċifru u l-armata tiegħu kontra Alla Jahwe u hija l-istess waqa ta' Ġesu Kristu. Ma qabilx anzi rrid jippromovi xi ħaġa aħjar minn dak li kien hemm, minn dak li kien offrut mill-awtoritajiet. U fl-aħħar mill-aħħar Luċifru jgħidu li tafgħu l-infern il-Kristu salbuh. Allura il-waqt ta' Kristu hija materjali fiżika fid-dinja tagħna qed tajt. Ekku. U l-waqt ta' Luċifru hija iktar spiritwali. Hija waqt spiritwali ma għalfejn għax qabeż għall-bniedem wara kollox, għax rid li l-bniedem ikun bħalhom. Allura kieku kelli nsaqsik inti bħala Kristjan u Luċiferjan. It-talim ta' Kristu huwa tajjeb. Iva. Jekk timxi fuqu ħatgħix fil-paċi. U tgħix f'paċi assoluta. Ġifieri. Imma Kristu qatt ma qallek isma' nżel għall-kubtejk meta inti jgħidlek wara dil-ħajja ħatkun bħalna. Ħatkun wieħed minna. M'hemmx negattività. Allura min-naħa l-oħra, Luċifru, x'inhu tajjeb jew ħażin? Huwa tajjeb. Huwa tajjeb. L-entità li qabża tal-bniedem li ridet Luċifru kien l-entità li xtaq li l-bniedem ikun bħal Alla. Infatti Alla rrebella kontrih għax ma tara li l-bniedem fetaħ għajnejh għallhom il-bniedem ġi qis wieħed minna. U anke ġuħ. Ma taraħx il-Luċifru li huwa in-naħa l-oħra tal-munita kif qed tajt inti fil-bidu li huwa l-oppost ta' Kristu. Mhuwiex l-oppost, huwa l-istess ħaġa. Huwa Luċifru huwa l-entità spiritwali u Kristu kien l-entità materjali l-bniedem li jgħix magħna. Li kellu l-esperjenza umana qed nifhmek. Jiena naraħħa mod differenti. Jiena pereżempju l-Luċifru ma naraħx bħala entità ta' vera.
Ġesu u Kristu għalija huma żewġ affarijiet differenti. Jien kif naraħħa jien. Sewwa. Naf li hemmhekk ġifieri bħalissa joffenduni. Ġesu u jiena m'hemm xejn differenza bejn jiena u Ġesu. Tnej bnedmin, tnej magħmulin mill-laħam u mill-Adam, tnej demm għandna jiġri ġofina, tnej immutu, Ġesu mitqabli jiena mmut warajh. Però Ġesu kellu l-essenza ta' Kristu ġo fih. Kien jiffolowja ħanajtek it-talim Kristjan. Issa ma kien ma naqbilx miegħek ma kienx jiffolowja. Jekk xejn beda. Kien jimxi fuq il-Kristjan. Ġesu mhux hu ħallaq il-Kristjaneżmu. Sewwa mhux ma kienx il-fundatur tal-Kristjaneżmu. Kristjaneżmu eżista minn dejjem bħalma eżista Luċifru. Naqblu? Żewġ essenzi opposti. Hemmhekk ma naqblux 100%. Kien jeżist il-Buddiżmu. U nemmen illi ħafna mill-Kristjaneżmu li aħna ngħidu li huwa Kristjaneżmu ġej mill-Buddiżmu. Tinsix li kien hemm 12 sena u 30 sena dat tifel kien mitluf. Eżatt, aħna ma nafu xejn, aħna kull ma nafu minn 0 sa 12. Min jgħidlek l-Indja, min jgħidlek l-Eġittu. Eżatt. Imma ħafna tal-lin jekk tuqgħod. Jiena saqatlek Kristu. Jiena semmejtlek tajtek isem. Ovvjament jiena rrid nirreferi għal xi ħaġa. Imma l-mod kif nara jiena Luċifru u Kristu narhom. L-tnejn qegħdin hawn ġo fija. Jiena nagħżel li nitfa' il-fokus tiegħi fuq Kristu, fuq il-parti kristjana tiegħi biex jiena nagħmel it-tajjeb. Però għandi katina bid-dragun immarbut li x'kien irrid hija hemm dak. U dik hija l-parti Luċiferjana tiegħi. Jien hekk naraħħa. Naraħħa li wen jirrappreżenta dragun u l-katina. Ir-rebelljoni tiegħi. Kristu kien rebelluż. Naf, Kristu kien rebelluż. Ma xorta. Hemm rebelljoni u rebelljoni. Inti altru kif ħanfehmuha. Altru rebellajt biex toqtol u tkisser. Għalma ġili jiġri u sraqt. Rebellajt biex tagħmel il-ħażin. U altru rebellajt għal paċi għax għandek madwar oppressjoni, per eżempju. Kontra oppressjoni. Kienaw ħafna rebelljonijiet għattajjeb għal-ġid. U dawk huma Kristu, dak huwa Luċifru. Jivri ma narax il-Luċifru bħala dragun, huwa rebellus iva, ma rebellus għattajjeb. Inti ma tridix taċċetta kollox fil-ħajja, kieku ħanna ċċettajna kollox fil-ħajja, kieku għadna kattoliċi, u għadna nemnu li jekk ma ninżlu ċerku btejna nqogħdu nibku għal kull ħaġa ta' xejn l-alla, please jekk jogħġbok ibdel il-kitba għandek għalija, jekk jogħġbok ibdilha. Issa jekk ma tibdilix m'hemmx tagħmelu. Nibqa' ngħix hekk. Xejn kattoliċi wara kollox u ħafna Kristjani jekk jemmnu. Baxxi turn the other cheek. Le, dika nemmena wkoll turn the other cheek. Temmena turn the other cheek. Iva. Why not? Jekk in the long run ma tarax sal-ponta tal-mirir, inti tara l-bot. Iżomm il-kwiet, iżomm il-kalma, iżomm il-paċi. Fl-aħħar mill-aħħar, if the other side jibqa' jagħmel ħsara u taf li di ħatoqtol lilek spiritualment, mbagħad hemmhekk jien nemmen eqret. One of the tenants. Warrab. One of the tenants, li għajlek, if someone challenges you, ask him to stop. If he doesn't stop, destroy him. Eżatt. Dik hija waħda mill-pillars. Eżatt, waħda mill. Nemnu fiha. Issa fejn jidħol Satan għax hemm Knisja Kattolika. Il-Luċifru tpinġeħ bħala Satana u Satana Luċifru. There are two different entities. Satana u iktar karnali. Fatti U aktar xiex? U iktar karnali ta' d-dinja.
Huwa tajjeb huwa ħażin mhux ħanidħol fiha. Qatt ma studjajt il-Satana per se. Satana, il-kelma Satana aktar mill-li jisem status. Ġifieri. U entità, ġifieri inti temmen il-Satana jeżisti, Satana it's a figure, it's a... Iva, u anġlu. It's anġlu demonju u anġlu. Tajt il-Satana u anġlu ġifieri. U anġlu. Għax Satana, l-kelma Satana it's a title, it's not a name. Ġifieri meta ngħidu Satana tfisser li huwa l-avversarju tiegħi. Ġifieri jekk qegħdin fi ġlieda jiena u inti Satana tiegħi u jiena Satana tiegħek. Ġifieri għax imbagħad għandek il-biċċa xogħol l-oħra li għandek mill-liema perspettiva tħares lejha l-affari. Sewwa. Everyone is bad in someone else's story, dejjem ngħidu dak huwa s-Satana tiegħek. Fimt? Inti tagħmel distinzjoni bejn Luċifru u Satana. Huma totalment differenti. Inti għandek Luċifru huwa l-entità pożittiva, jew kif aħna ħarsu lejha huwa dawn nerġgħu naqgħu għall-kelma dawl. U dak li tħares lejh biex timxi l-qoddim. Satana minnaħa l-oħra, nerġa' ngħidlek qatt ma studjajtu, huwa xi ħaġa ta' dinja. Jekk tara il-Bibja satanika ma titkellem xejn fuq l-ispiritwalità, titkellem fuq kollox materjali. Kollox materjali. Llum biss ma titkellem xejn fuq qtil, bħalma titkellem il-Bibja Kattolika, anzi titkellem fuq l-imħabba tan-natura, ma titkellem xejn fuq se jiġri wara, ħad titkellem fuq il-pjaċiri karnali, dament li qegħdin fid-dinja. Biss nerġa' ngħidlek, they're two different entities, kemm jiena differenti minnek, u differenti minn nistem barra, kulħadd differenti ma fl-istess ħin qegħdin ngħixu flimkien. Chris, l-ideoloġija luċiferjana lilek personali kif tinfluenzak fil-ħajja tiegħek ta' kuljum, ġifieri fejn jidħol business tagħmilha man-nies? Bħalma għadlek trabbejna kattoliċi, naħseb kważi kulħadd ta' Malta llum il-ġurnata. Għall-asbella tagħna. Ġejt f'punt f'ħajti li kont ħażin ħafna, bdejt nirribella u hemmhekk tidħol il-Luċiferjanizmu. U iktar ma qarajt fuq din l-istil ta' ħajja, xi wara kollox hija stil ta' ħajja, iktar bdejt insib il-paċi. Meta titkellem man-nies, iżżomm il-kalma, dejjem tipprova ssib il-pożittiv kemm ma' min qed titkellem u kemm fil-biċċa xogħol li ħad tagħmel. Inti tista' jew tibda tajt le u tispiċċa tajt le, jew inkella tipprova ssib dak id-daqsxejn pożittiv u għadha nkun aħjar millum. Ġifieri, it's a frame of mind, wara kollox. Nilagħba tal-avukat tax-xitan. Jien nisma' ħafna nies li huma Kristjani, born again Christians, li wkoll jitkellmu bħalma titkellem inti. Jiġifieri li jiena born again Christian, jiena twilit mill-ġdid, jiena mxejt fuq il-passi ta' Kristu, l-istorja ta' Kristu, t-talim ta' Kristu, qed ngħix kuntent u mmur tajjeb ħafna man-nies, business u hekk. Id-differenza bejnna ngħid bejna. Dik li ħanajt. U bejn il-born again Christians. Hija li daw ħarsu lejna li aħna sejr l-infern, aħna nies ħażina, probabbilment laqas negozju ma jagħmlu magħna. Mentri aħna nippruvaw naraw it-tajjeb f'kulħadd. U hemm tajjeb f'kulħadd. Alright, għax jiena l-mistoqsija li kont ħansaqsik, kont ħanajdlek. Għaliex ma dorx li l-Kristjaneżmu? Inti il-miżin tiegħek, għax inti tajt li inti Kristjan Luċiferjan. Inti il-miżin tiegħek iktar imurlek lejn il-Luċiferjanizmu allura, għax id-diskursa ta' kollha imxiet l-Luċiferjanizmu. Fl-aħħar mill-aħħar il-Kristjaneżmu jibbaża iktar milli fuq Kristu fuq Alla il-Kreatur, Jahwe. Daw għalkemm jimxu fuq
il-passi ta' Kristu, jew Alla għanżek jgħidu li jimxu fil-passi ta' Kristu, jaqraw il-Bibja u ma jagħmlux dak li jgħidilhom Kristu. Ma jdawrux wiċċhom pjuttost ma jaħfrux nemmen għalfejn kieku taħfer ma temmenx li inti sir l-infern. Jew Alla ħajba naqbel ħafna miegħek fuq di li qed tgħid, però għaliex għandi jiena pereżempju jekk ikolli dil-option jiena f'idejja li għandi l-Kristjaneżmu għandi l-Luċiferjanizmu. Kif qed ngħidlek jiena naf nies li jitkellmu eżattament bħalek li huma Kristjani llum il-ġurnata. Orajt huma membri ta' dan il-klabb li huwa Kristjani whatever. Għax inti qed tgħid għax huma jemmnu, għax huma jgħidu, għax inti jiena m'iniex huma. Jiena jekk jiena nimxi fuq il-passi ta' Kristu, tal-im ta' Kristu, jien m'għandix għalfejn ħalli l-ebda paster u imbarazzi joqgħod imexxini minn imnieħri u jgħid li x'għandi nagħmel u għax inti bitpinġija ħadd tmur l-infern bħalma qalu lili. Kristu x'qalli hu? Meta ddeskriva lilu nnifsu? X'qalli hu? Jiena triqu. Jiena d-dawl. Jiena d-dawl, jiena triq. Jiena l-kowba ta' filgħodu. Eżatt. Kowba ta' filgħodu min kien? Jew minnu? Iwa, ekku, ħelel. Ħelel, ekku. Ġifieri jista' jkun li għalkemm jgħidu aħna Kristjani ma jafux Kristu l-min qed jirrappreżenta dal-bniedem li ġi fid-dinja reġa' għadda mill-istess martirju jekk trid tgħidlek ta' x'kiena ġara fil-Ġenesi biex jerġa' jipprova jsalva l-bniedem. Id-differenza bejn il-Kristjani, l-Luċiferjani hija Kristu huwa bin min. Huwa Iben min? Huwa ben Alla, naqblu fuqha. Lim Alla. Aħna ben Alla. Ma lim Alla. Tfal ta' Jahwe illi kull darba jinqala xi ħaġa. Ben Alla, Luċifru huwa ben Alla. Appuntu, ma mhux ma nemmenx li huwa ben Jahwe. Hemm differenza. Okay. Huwa Alla tad-dawl, naqblu, u hekk jgħid. Jien huwa ben id-dawl. Huwa entità differenti, inti kif tkellimna l-Ġenesi tajlek istess li hemm iktar minn Alla wieħed, hemm jisu klab tal-Allad biex nifhmu xulxin. Eżatt, kif ħanaqbad ngħidha? It's a council of gods. A council of gods. Ma staj Maltija. Il-Kunsil tal-Allad. Wara kollox. Eżatt, l-Elohim. L-Elohim hija kelma plural. Ekku. U mbagħad waħda minn Elohim spiċċat Lord. Dejjem issa jgħidu li Alla il-tajjeb biex niftiehmu d-dawl huwa L. Ma żmien inbidel dew isegwu jew jemnu f'Jahwe. Għalfejn għax forsi dak iż-żmien hekk qablilhom. Għax iridu jakkwistaw forsi iktar, ma stawx jakkwistaw bil-paċi, allura irrikorrow isma' Alla qallil biex noqtol. Alla qalli biex nuħod l-art mela ħammur noqtol ammont ta' nies ħanoħodha. Huwa l-bniedem li jażel it-triq tiegħu. Dika interessanti, ekku. Hemm miktub li Alla tagħna l-free will. Però l-ħin kollu għandek l-options inti. Issa għalhekk għatlek jiena l-lim waħda jiena ħansegwi. Fimt jiena fir-responsabbilta tiegħi, karma tiegħi. U l-ma triq ħanaqbad. Però inti jekk nitfak hemm barra u nitfak f'Way Junction u għandek triq imdawla ma tax fejn sejjer m'għandek id-dawl u għandek triq mudlama ma tax fejn sejjer ukoll ma mudlama l-lum waħda tiegħu. Nemmen li nħu tad-dawl jiena. Toqsija interessanti, jiddependi l-punt di vista tiegħek. Jiddependi fejn sejjer, jiddependi fejn tixtieq tmur. Inti ma tafx fejn sejjer anyway. Ma tafx fejn sejjer iż-żewġ toroq. Chris,
kellek xi esperjenza personali li waslitek f'din it-triq? Iva. Għaddejt żmien f'ħajti fej kont ħażin ħafna. Bdejt nar kollox mudlam. Ma kif jgħidu m'hemmx dawl mingħajr lam. Il-ħajja kattolika ma kienitx ħaġa tottalija. Għax ma kienitx qed turini triq il qudiem iktar. U bdejt infittex alternattiv ħajti biex jien nimxi l qudiem. U infittex fuq xi infittex jekk hux imħabba, jekk hux karriera, jekk hux wealth fil-ħajja. Kollox kienet jippanta lej l-istil ta' ħajja Luċiferjana. U bdejt iktar ma iktar naqra fuqha, iktar nistudja. Mbagħad intqajt mal-għada Church of Lucifer, li għakem hija Church of Lucifer, mhijiex knisja. U iktar ma ntqajt man nies li jgħixu din l-istil ta' ħajja Luċiferjana, iktar indunajt li isma' jekk inti trid timxi l qudiem fil-paċi u kuntentizza, emment li din l-istil ta' ħajja hija u għanetni. Għanetni kemm fil-karriera tiegħi, l-lum bil-negozju, għanetni fl-imħabba, dejjem fittixt l-imħabba. Ma ta' tajt għanitek, kif għanitek, għax di ma nistax nifema, kif għanitek? Għanitek għax il-filosofija Luċiferjana ġallitek tara l-affarijiet mod differenti, jew fizikament kien hemm xi ħadd illi għenek, ġifieri dil-knisja, jew ngħidu la knisja. Biex niftehmu. Kien hemm xi ħadd Mhijiex knisja. Naf. Mhijiex knisja, m'hemmx post fejn iltaqgħu pereżempju. Ma fimni, knisja ma tfissirx building laqqas. Eżattament. Hija ġabra ta' nies. Eżatt, ġabra ta' nies, kongregazzjoni. Again, ma niltaqgħux bħala ġabra ta' nies bħala Church of Lucifer. Intom ma titolbux. Naqblu? M'għandniex bibja. Eżatt, ma tkomx bibja. Titlob lil min. Aħna nemmnu li fl-aħħar mill-aħħar divinità fina nfusna. Jiġifieri aħna bħala Allat, m'aħniex Allat, bħala Allat. M'għandekx għalfejn titlob. Għala Kristus stess intom tkunu wieħed minnha. Again, tgħinek titkellem man-nies kif għadna kongregazzjoni ta' nies illi qed ifittxu il-pożittività f'ħajjithom. U dik hija importanti, dik trid iżommha f'moħħok illi isma' għada aħjar mill-lum, tkun pożittiv. Jekk int ħatoqgħod tibki xortik, kien ħatoqgħod tgħid għax il-bieraħ ġra li hekk, għax dalgħodu ġra li hekk. Dalgħodu għadda. Timmanifesta Dalgħodu għadda. Issa tgħallem minn dak li għadda dalgħodu, ħalli għada tgħix ħajja aħjar. Jekk jien dalgħodu kelli xi ngħid miegħek. I'll make sure illi għada ħanipprova. I make up to it. Eżatt, I'll make up to it. Issa jekk inti ma tridx, hija storja oħra. Ġi temmen fil-manifestazzjoni, inti temmen. Iva. Ġi temmen illi jekk inti taħseb mod pożittiv. Ekku, ħadd tiġi pożittività. U n-nies li ddawwar madwarek huma importanti wkoll. Jena ngħid orina 5 minn sħabek u ngħidlek inti x'int. Jien dejjem ngħid jien irrid inkun l-ar wieħed fil-kamra. Tgħidli għala. Dejjem timprovja. Għax jiena dejjem nimprovja, jien dejjem nitgħallem minn ħadd ieħor, ma rridx inkun l-aħjar wieħed għax l-aħjar wieħed imbagħad. Meta konna żgħar kien jgħidulna għamilha ma' minnu aħjar minnek. Eżatt. Eżatt ekku. U kif għadt inti vera ta' nemmina li once li you surround yourself minn nies li huma pożittivi, nies ta' suċċess, tajdu suċċess sa' Mhux bil-fors materjali. Eżatt, meta ngħidu suċċess ma rridx niftihem illi tagħmilha ma' nies miljonarji ta' biex forsi n-nies jifhmuna. Imma nies illi jkunu ħanajtek dejjem ma jirdux jibqgħu fejn huma. Sewwa għaliex inti mbagħad. Qed ifittxu ħajja aħjar. Fid-dem qed ifittxu tranquillità. X'inhi ħajja aħjar? Kulħadd għandu
Aw min ifittex il-flus biex jgħid li huwa aħjar. Ma dawk huma affarijiet tad-dinja. Jiena nfittex l-imħabba. Jgħinu wkoll. Issa, once you excel in love and peace, jien nemmen li hemmhekk tkun il-ħaqt. Jien fil-fema tiegħi dak li tkun ultimate fil-ħajja, inti semmejt in-nirvana. Ma semma kun viċin tiegħu kieku nkun il-ħaqt love and peace kif għandi f'moħħi. Ma nkun irċejn iktar fajti. Flus huma. Ara, jiena naraħħa ipokresija meta ċertu nies jgħidu il-flus mhux kollox, le l-flus mhux kollox, imma mingħajrhom ma tagħmel xejn. Ma tagħmel. Eżattament. Mingħajrhom m'għandekx dar, spiċċa barra. Il-flus huma wkoll jiddependi fejn jgħat. Għaw min 1,000 euro ma ħafna. Rispettiva. Għaw min 100,000 huma ħafna. Għaw min 1,000,000 huma ħafna. Jekk ikollok 10 miljuni li tgħix ħajja għamda ħafna, imma tmur titkellem ma' xi Dubai, probabbli jitħaqbik. Mhux hekk għalek Jiġifieri huma xejn. Fejn jgħat? Bħal fliexkun ilma supermarket jiswa 40 cents, il-kazin jiswa 1 euro, tmur tixtrih ġo restaurant jiswa 2, tmur tixtrih fuq aeroplan probabli għajlek 4 euro. Nsejt kemmu. Kont jgħat Ruma bajda 6 euro. Ġifieri cappuccino Venezia għalġina 5 euro. Għallu li sar xi 12 euro, ġifieri. Ara, espresso minn Ruma mal-bar 1.35 euro, fuq il-mejda 6 euro. Tal-blieħ. U l-istess. Imma il-flus huma skont kif tħares leha wkoll. Jiena naqbel miegħek fuq il-kontentizza, jiena ovvjament kulħadd in pursuit of happiness u ovvjament. Issa jiddependi l-happiness tiegħek x'inhi, jekk xi ħaġa materjali, xi ħaġa spiritwali. Jiena għalhekk ma nitħaq bħadd u ma nitkaża bħadd. Għaw min per eżempju jfittex il-fulfillment tiegħu f'xi ħaġa reliġjuża, jiena well and good, jiena jimini xek. Imma min ifittex ir-reliġjon bħala dik xi ħaġa li tfulfill sħin. Semmejna Kristjani li jeċitaw ruhom u jilħqu ċertu esperjenza f'ħajjithom meta jkunu qegħdin jitolbu. Jien naraħħa xi ħaġa sabiħa. Estetika, sorry. Ecstatic. Jiġifieri. Naraħħa xi ħaġa sabiħa, nejra li ma xi nagħmilx kapaċi, ġifieri m'għandix niftija ħażin, ma m'għandix dak it-twemmin, m'għandix dik il-filosofija. Ma dak hija twemmin tagħhom u dament li they fulfill their lives. Why not? Jiena ma rnexxilix. Jiena sibt issa l-istil ta' ħajja tiegħi illi I fulfilled, I ticked most of the boxes. U qed naħdem biex il-kumplament inkomplu nimluhom ukoll. U Malta għandna il-Luċiferjanizmu qed jikber. Qed jikber. B'saħħtu ħafna. Ħafna nies forsi għadhom lura li joħorġu hemm barra u jgħidu isma' sibt il-Luċiferjanizmu f'ħajti. Biss la darba bniedem jaċċetta li huwa differenti minn dak li trabbejna. Għalkemm jien ma naranix differenti minn ħadd ieħor, imma huwa stil ta' ħajja differenti. Jekk tittajlu hekk. Naħseb li they'll be proud li fl-aħħar mill-aħħar qed ifittxu xi ħaġa aħjar minn dak li trabbejna fih. Għandna wkoll tinsix il-Knisja Luċiferjana, l-mexxej ta' Knisja Luċiferjana huwa Malti wkoll. Akku Patrick Gaffjena. Sallimlu. Semmulu, no? Quite reachable. Minn titkellmu faċli. Ħafna. Imma again. Patrick stedinni hawnhekk ukoll, ġifieri tkellimna darbtej, darba minnha bl-Ingliż,
Nis bdew jitolbuna nagħmluha bil-Malti, imma ta' minna dikun jiena huwa minni hawn. Kienu sajjan ukoll ta'. Kienu sajjan ukoll? Nsejt. Kienu sajjan nsejt. U tkellimna ħafna jiena u Patrick ġifieri mill-darba taf niġi għandkom ir-restorant niekol hemmhekk għax jiena karnivor. Kien laħmu bajt bis niekol. Ftita u restorant saw Malta fejn nista' ngħid ħammur ħanikol biċċa laħam tajba ngħidlek ġifieri. Allura nipprova kemm jista' jkun għandi dawk l-erba' li dejjem indur. Taf li xi ħaġa tajba. Ekku, eżatt, dejjem biċċa laħam żora ta' nies. Il-konverzazzjoni kienet interessanti, ġifieri pjaċir il-flow tagħha. Hemm affarijiet li ma naqblux fuqhom ovvjament. Għax ovvjament il-mod kif nara jiena ħansejħula entità. Jiena nara bħala entità, inti tara bħala archetype. Bħala archetype nara jiena. Il-Luċifru naraħ bħala way of living. Forsi mhux ħatoġbok li ħanajlek jiena naraħ bħal kaxxa tal-għodda. Li jiena għandi kaxxa tal-għodda, għandi dil-filosofija jekk jiena għaddej plain sailing, baħar tajjeb. Jiena qed nuża din l-għodda when shit hits the fan għandi di. Inti tiftakar Does that make you happy? Kont ix-xerja dik il-quote li mhux tiegħi. I'd rather be a warrior in a garden than a garden in a war. Wakku. Dik hija. Dejjem trid tkun preparat fil-ħajju. Dejjem. Nekku. Proset, Chris. Grazzi Keith. Thank you ħafna. Ma nafx jekk twassal l-aħħar messaġġ. Il-mikrofon fidejk. Jekk tittajt xi ħaġa l-minna tisegwina. Feel free. Inkun ma ngħid illi dejjem segwu triq illi iżżommkom kuntenti. Ħobbol ta' madwarkom, aħfru. Fl-aħħar mill-aħħar hemm ħajja aħjar għada millum. Imma dik trid tagħmilha inti. Ma tistax tiddependi fuq ħadd ieħor biex jagħmililek aħjar. Int trid tistinka u trid tkun pożittiv biżżejjed biex għada tagħmlu aħjar millum. Grazzi Chris. Grazzi. Thank you. Thank you.